Avventura u sfida li kienet tirrikjedi nies ta' kuraġġ. B'dawn il-kelmiet Ġewġ Liberty ddeskriva l-bidu tal-Wirja Internazzjonali tal-Ajru li wellet fl-1993 meta kellu 32 sena u li minnhom organizza 26. Jien naħseb nagħmel waħda one-off, tajjeb. Però s-suċċess tant kien enormi li n-nies qalu li le ta' nerġgħu nagħmluha, inkluż dawk in-nies li jurew resistenza fil-bidu. B'aktar minn 30 sena fit-tmexxija tas-Soċjetà tal-Avjazzjoni li torganizza din il-wirja, din is-sena Ġewġ Liberty ġie onorat bil-Lifetime Achievement Award waqt unuri mogħtija mill-organizzazzjoni Mavio. Għal Joe l-aktar memorabbli tibqa' l-ewwel Wirja Internazzjonali tal-Ajru u fakkar fil-famuż Phantom Ġermaniż itir tant fil-baxx fuq il-port ta' Marsamxett. Stqarr li kien baqa' impressjonat bl-imġiba tal-bdot li minn karattru soċjevoli u dawk il-manuvri kuraġġużi li jagħmel fl-ajru kien jiskot għal kollox fil-karozza waqt li waslu minn post għal ieħor. Tlus ma tista' tgħidli għaliex qalli għax ġieli mar roundabout intom idduru naħa l-oħra flok din naħa għalli nibża jien. Għatlu ġieli inti tibża ddur ma' roundabout hawn Malta u taqleb dak l-ajruplan l-ewwel ma tibżax. L-unur ta' Leader of the Year mill-Mavio ingħata lil Johann De Battista għal inizjattivi li ħa fil-qasam tal-avjazzjoni. Ma' TVM News stqarr li r-rabta mas-settur bdiet permezz ta' ommu li kienet impjegata fl-ajruport u kien jimmeravilja ruħu bil-moviment tal-ajruplani. Ilu 22 sena fl-avjazzjoni, wettaq ħidmiet differenti u llum huwa impjegat mal-Malta Air Traffic Services u membru tal-Kumitat Konsultattiv għall-Avjazzjoni fil-Ministeru għat-Trasport. Huwa tal-fehma li fl-avjazzjoni il-potenzjal huwa kbir. Nemmen hemm l-opportunitajiet iva u nemmen huma l-opportunitajiet sbieħ u jtuk sodisfazzjoni. At the end of the day jiena dejjem ngħid anke meta nkun qed nitkellem ma' sħabi. Il-fatt li inti tikkontribwixxi għall-avjazzjoni meta jiena xi ħadd mill-familja tiegħi jew inkella mill-eżis tiegħi ħajmorru barra minn Malta u ġejjin lura safe and sound kif jgħidu hija xi ħaġa li tini sodisfazzjoni. L-unur tal-avjatur tas-sena mill-organizzazzjoni Mavio ingħata lill-kaptan Chris Gauci illi fil-ftuħ tal-wirja tal-ajru f'Dubai is-sena l-oħra tajjar Airbus A380 foli ta' 300 metru mill-art.